Il-Partit Nazzjonalista rid itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin u għalhekk hemm bżonn li tiġi emendata id-direttiva tal-Work-Life Balance. Dan kien il-messaġġ tad-deputati nazzjonalisti Graziella Attard Previ u Ivan Castillo kif ukoll membru tal-Parlament Ewropew David Casa waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu. David Casa qal li bid-direttiva tal-Work-Life Balance min-naħa tal-Unjoni Ewropea ġew provduti ħafna opportunitajiet għal familji Maltin u Għawċin, iżda l-Gvern ħareġ il-legal notice ta' din id-direttiva fl-aħħar nett ta' żmien stipulat mill-Unjoni Ewropea u allura il-Gvern daħħal biss il-minimu ta' din id-direttiva li setet tkun pass kbir il qudiem għal pajjiżna u għatenna li fil-budget li ġie ppreżentat it-tnejn li għadda kien hemm biss paragrafu żgħir fuq il-work-life balance, jiġifieri bil-kemm ingħatat importanza. Waqt il-budget semma biss paragrafu wieħed żgħir dwar il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Mhux hekk mhux biss għax paragrafu qasir u paragrafu żgħir, imma f'nofs budget ta' 3 sigħat ma tagħmilx hekk. U għaliex leġa' biex taxxaqa mal-minimu stabbilit li tkellem dwaru diġà fawissu. Leġa' żamm mal-minimu assolut tal-miżuri li l-liġi Ewropea tippermetti. Min-naħa tagħha d-deputat Graziella Attard Previ qalet li l-Partit Nazzjonalista ilu jaħdem sa mill-programm elettorali sabiex ikun hemm pakkett robust rigward il-work-life balance u l-miżuri li ġew preżentati fil-konferenza huma investiment għal familji Maltin u Għawċin. Hija qalet li l-lif tal-paternità għandu jiżdied minn 10 ijiem għal 15-il ġurnata minn Jannar tal-2024 kif ukoll il-lif tal-ġenituri għandu jkun bi ħlas tal-paga medja u li ma jistax jiġi trasferit. Dejjem rajna l-importanza li dawn il-miżuri kienu kruċjali b'mod partikolari għal kwalità tal-ħajja tal-familja moderna fejn kif jingħad bl-istess isem work-life balance jrid jinstab bilanċ bejn il-bżonn illi kull wieħed waħda minna jrid imur jaħdem u llum il-ġurnata qegħdin naħdmu ħinijiet twal ta' xogħol, però jrid ukoll ikollok il-ħin għal ħajja tiegħek. Min-naħa tiegħu id-deputat Ivan Castillo tkellem dwar il-fatt li dawk in-nies li huma self-employed ukoll għandhom jibbenefikaw mill-lif tal-paternità kif ukoll mill-carers leave. Huwa tenna li l-carers leave għandu jiżdied minn ġurnata għal 5 ijiem u li għandu jiġi mħallas kollu bir-rata tal-paga medja. Ivan Castillo saħaq li dawn il-proposti jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Il-Partit Nazzjonalista nemnu fil-familji. Nemnu li aħna wkoll iridu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tal-familji. Nemnu illi l-Maltin ħaqhom iżjed mill-minimu. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed iwassal din il-mozzjoni fil-Parlament sabiex jibda jiġi diskuss u sabiex forsi nilħu kompromess u nkunu qed nagħmlu dak kollu li hemm bżonn sabiex verament il-miżuri li jixraqilhom il-familji Maltin jingħataw il-familji Maltin. Giulia Falzon għal Net News.